Il-Kummissarju għallaq li volontarji qed jittama f'poter ġodda bilan li jkun infurzat iktar l-ispirtu tal-liġi li tirregola l-organizzazzjonijiet volontarji. Dan fid-dawn li mir-rapport annwali tiegħu rriżulta li hemm iktar minn 1000 organizzazzjoni volontarja li fit-tmiem is-sena li għaddiet kienet għadha ma ppreżentatx lill-Kummissarju għal qdiet volontarji il-prospetti u kontijiet annwali. Il-Professur Kenneth Wayne li huwa il-Kummissarju qal lil-One News li għalkemm mhux kuntent bis-sitwazzjoni wieħed irid jifhem ukoll li din hija xi ftit jewis ġdida. Jena nifhem li din hija liġi komparativament riċenti mhix li hija ġdida mit 2012 u diri li jridu jissottomettu l-annual returns u ovvjament irid jgħaddi ċertu żmien sakemm jibdew jindraw sew ir-regolamenti, però ovvjament m'iniex kuntent fis-sens li jridu naraw kif dak in-numru naqsuh b'mod drastiku biex eventualment naslu situazzjoni fejn kulħadd ikun on time fil-preżentazzjoni tagħhom u di l-qdiet kollha jkun on time fil-preżentazzjoni tagħhom tal-accounts tagħhom u r-rapport annwali l-affarijiet kollha li huma mitlubin mil-liġi. Il-Professur Wayne żied li bħalissa l-uffiċċju tiegħu qed ifakkar lil l-qdiet biex jagħmlu dak li titlob il-liġi u sostna li diġà hemm deterrent għal min ma jagħmilx hekk. Jirriskjaw illi ma jiġux konsiderati meta jitolbu għal-fondi pubbliċi u għaffariet bħal daw, għodri diġa hemm dak it-tip ta' deterrent. Però jiena nħoss bħala kummissarju li kif il-liġi ma tagħtix biżejjed saħħa lill-kummissarju biex kun jista' jipproċedi kontra dit volontarji illi minkejja li reminders li nibatuhom jibqgħu speti ma jkunux konformi mal-liġi. Fi kliem il-Kummissarju Wayne l-aktar li huma fil-mira tiegħu huma dawk l-qdiet li huma meqjusa bħala tan-nofs. Qdiet li jdawru bejn 20 u 200 elf euro fis-sena u li fi kliemu għandhom ikunu iktar kontabbli u iktar effiċjenti.